Il-Partit Popolari Ewropew li miegħu affilijat il-Partit Nazzjonalista ħassar laqgħa tal-grupp li kellha ssir il-ġimgħa d-dieħla fil-Polonja. Dan wara l-Pulizija Belġjana flimkien ma' dik Ġermaniża għamlet rejd fil-kwartieri ġenerali tal-Partit Popolari Ewropew fi Brussell minħabba allegazzjonijiet ta' frodi finanzjarju. Dan ġie rappurtat mis-sit internazzjonali Euractiv fejn intqal li żewġ sorsi differenti tal-IPP ikkonfermaw li d-delegazzjoni Pollakka minn dan il-partit tinsab imħasba dwar din l-aħħar sitwazzjoni fil-Partit Popolari Ewropew. Ir-rejd sar minħabba inkjesta li għaddejja fil-Ġermanja dwar Mario Voigt li waqt il-kampanja elettorali tal-Parlament Ewropew tal-2019 mexxa l-kampanja online ta' Manfred Weber. F'dan l-artiklu ġie rappurtat li l-Partit Pollak li jforma parti mill-Partit Popolari Ewropew allegatament staqsew li tmexxija tal-Partit Popolari Ewropew biex iħassru l-laqgħa li kellha ssir fil-kapitali Pollakka Varsavja. Il-mexxej tal-Partit Pollak li jforma parti mill-IPP l-eks-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk diġà konferma li huwa mhux se jieħu sehem f'din il-laqgħa. Intant dan l-artiklu jirrapporta wkoll kif hemm aktar dubji dwar il-President tal-Partit Popolari Ewropew Manfred Weber. Dan hekk kif sors mill-Partit Popolari Ewropew li tkellem mal-Euractiv qal li Weber ġab lil Voigt fil-kampanja elettorali fuq għażla personali tiegħu. Dan l-istess sors qal li waqt il-kampanja elettorali xejn ma seta' jsir mingħajr l-approvazzjoni tiegħu. Is-sors tem jgħid ukoll li Weber għandu jerfa' responsabilità politika dwar dan il-każ. Weber huwa ħabib mill-qrib ħafna tal-eks-kap nazzjonalista Simon Busuttil, tant li poġġieħ segretarju ġenerali tal-Grupp tal-Partit Popolari Ewropew fil-Parlament Ewropew, u waqt il-kampanji elettorali ta' 6 snin ilu, Busuttil kien ġab lil Weber f'Malta biex jitkellimlu f'mass meeting f'Taslima. Weber jaħdem mill-qrib ħafna wkoll mal-Ewroparlamentari Nazzjonalisti Roberta Metsola u David Casa.